Matul żewġ programmi separati, il-Partit Nazzjonalista permezz tad-deputati tiegħu Derin Karabottu Rebecca Borch baqgħu mhux joffru s-serħan il-moħħ neċessarju lil-laqdiet u lid-delizzji tradizzjonali. Waqt il-programm id-dibattitu fuq wan, id-deputat nazzjonalista Derin Karabott ma tal-ebda garanzija assoluta li se jiġu mħarsa id-delizzji. Dan minkejja li numru ta' qdiet li jirrappreżentaw lil dawk tal-kaċċa, tal-isports, tal-festi u oħrajn ħarġu jikkritikaw dan id-dokument. F'dan l-istess dibattitu, kien hemm il-Ministru Jonathan Attard li nnota għaliex dan id-dokument kien ilu fuq l-iskaffa għal aktar minn sentejn. Irrid niċċaraw kol punt. Fuq il-kwistjoni ta' għalfejn tħallit iktar minn sentej fuq l-iskaffa ta' la trapp. Jiena rrid nikkorreġi l-kollega tiegħi x'in għamilt il-kalkoli tiegħi wkoll. Il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni, apparti il-mozzjonijiet li semma li ġew diskussaw tala fuq l-aġenda, kien hemm min tal-anqas minn 2 sa 3 opportunitajiet oħra, Manuel, fejn il-Partit Nazzjonalista mhux tella suġġett ieħor, ma tella xejn. Karabott ġie mistoqsi jekk hux il-Partit Nazzjonalista se jieħu sehem fil-konsultazzjoni li nfetħet mill-Gvern billan li jiġu sodisfatti ħtiġijiet ambjentali tal-pajjiż mingħajr ma jpoġġi f'riskju drittijiet, id-drawwiet u l-għejxin taċ-ċittadini. Diġà tieħdu sehem għax għamilni aħna. Il-Ministru Attard innota l-ipokrizzija tal-Partit Nazzjonalista dwar il-konsultazzjoni. Dan għaliex meta laqdiet tad-delizzji ħarġu fil-pubbliku li qed jinkwitaw minn dan l-abbozz, il-Partit Nazzjonalista qal li dawn inxtraw mill-Gvern. Sa dan it-tant waqt il-programm Insights fuq l-Istazzjon Nazzjonali, waqt dibattitu mad-deputat Laburista Edward Zamit Lewis, id-deputata Nazzjonalista Rebecca Borch sostniet li hi għandha raġun u mhux laqdiet tad-delizzji u tradizzjonijiet. L-FKNK, Kaċċaturi San Umbertu, kien hemm l-MFA, kien hemm il-Malta Maritime Forum, kien hemm għaqdiet oħrajn illi qalu isma' tan-nar, tal-festi, qalu lkom isma' hija ma naqblux magħha tal-mozzjoni aħna. Imma ir-realtà hija kif imnejla kiena.